Sinjuri, l-għodwa tajba lil kulħadd nilqawkom fiċ-Ċentru Laburista tal-Ħamrun għal din il-laqgħa politika tal-lum. Nilqgħu hawnhekk daw kollha preżenti kif ukoll is-segwaċi ta' Facebook Live u telespettaturi ta' One. Nibdew bl-ewwel kelliema li hija l-psikologa u kandidata fir-Raba' Distrett, il-kelliema hija Dr. Katia De Giovanni. Bonġu lil kulħadd. Nibda mal-ewwel dan id-diskors billi nieħu l-okkażjoni biex nagħti l-kondoljanzi minn qalbi lill-ħabiba tagħna l-Onorevoli Justin Caruana għall-mewt tal-papa tagħha. Nibda wkoll billi nieħu l-okkażjoni biex minn qalbi nirringrazzja l-Onorevoli Prim Ministru Dr. Roberta Bela tal-inkoraġġament u tal-fiduċja li wera fija bħala kandidata f'isem il-Partit Laburista fuq ir-Raba' Distrett. Ħbieb, konna se nkunu ġewwa l-lokalità tas-Siġġiewi u ma stajtx ma nsellimx il-memorja ta' wieħed mill-personalitajiet l-aktar kbar fil-letteratura ta' pajjiżna, il-mikbi Carmenu Vassallo. Carmenu huwa magħruf l-aktar għall-kitbiet tiegħu kif ukoll għall-poeżiji sbieħ li ħallilna. Però llum irrid insellimlu fuq kollox għall-kontribut li ta' li dan il-partit, b'mod speċjali għall-impenn tiegħu favur il-laburiżmu moderat. Dak iż-żmien sewwa sew fl-1971 bil-kontribut li ta' Vassallo, il-partit tagħna reġa' rebaħ siġġu li tant kellu bżonn sabiex ikun jista' jiggverna u jkompli jagħmel il-ġid. Konna ħadna l-gvern sempliċiment maġġoranza ta' siġġu wieħed. Illum kburin li għandna Siġġiewi b'maġġoranza Laburista. Għalhekk il-Partit Laburista huwa l-partit li ġab u qed ikompli jġib il-bidla ġewwa pajjiżna. Prova ta' dan huma l-miżuri li qed jieħu l-Gvern sabiex jagħti ċans lin-nisa jkunu aktar parteċipi u li jkunu involuti fid-deċiżjonijiet li jittieħdu fl-ogħla livell fit-tmexxija ta' pajjiżna. Il-partit tagħna qed ikompli jbiddel l-andament tal-istorja għal fatt li qed juri biċ-ċar li hemm post għal kull min irid jaħdem fi ħdanu, irrelevanti mill-liema qasam ġej. Permezz hekk it-tmexxija ta' pajjiżna qed tkun aktar inklusiva u professjonali. Fid-diskors tiegħek, Onorevoli Prim Ministru, il-ħadd li għadda ġewwa Taslima, tkellimt b'mod ċar kemm huwa għal qalbek il-qasam tas-saħħa mentali. Fil-professjoni tiegħi bħala psikologa ma nistax ma naqbilx miegħek 100% fuq dan, għaliex fil-verità is-saħħa mentali hija l-qofol ta' kollox. Pajjiż b'livell tajjeb ta' saħħa mentali huwa pajjiż li se jkun b'saħħtu f'kull sfera. Għaldaqstant, deċiżjoni għaqlija immens kienet li fi żmien ta' pandemija pajjiżna jibqa' għaddej bl-aħjar ritmu ekonomiku possibbli. Dan evita ħafna aktar inċidenzi ta' mart mentali li setgħu eskalaw fin-numri li kieku ddeċidejna li mmorru għall-lockdown. Fix-xogħol tiegħi anke ġewwa l-Università huwa ta' sodisfazzjon personali li nikkollabora ma' akademiċi oħrajn minn madwar id-dinja, fejn tisma' lil kulħadd jgħid l-istess kelma, kif spiċċaw mingħajr xogħol, jew li naqsilhom id-dħul għax qed jaħdmu anqas, kif ukoll li mdejqin bil-ġranet li qed tiqattaw ġewwa minħabba l-lockdowns li saru ġewwa pajjiżhom. Fil-każ ta' Malta, meta nirrifletti fuq dan, nista' ngħid b'sodisfazzjon li aħna l-Maltin qegħdin ngħixu ħajja relattivament komda dejn ħutna l-Ewropej u minħabba f'hekk ir-reputazzjoni ta' pajjiżna qiegħda dejjem tkompli togħla l fuq. Fil-fatt, ħbieb tiegħi, ħajjitna mhux talli baqgħet għaddejja relattivament b'mod normali, talli saħansitra żdiedu l-impjiegi minn Marzu tas-sena l-oħra l-hawn. Dan kollu grazzi għall-għaqal tagħna l-Maltin u l-Awċin u għall-għaqal ta' dan il-Gvern immexxi minn Dr. Roberta Bela. Bix-xogħol tiegħi ta' psikologa noffri wkoll sapport fit-tibdil li sar biex xogħolna jsir aktar u jieħu n-natura ta' xogħol online. Ta' poplu reżiljenti li aħna, għalkemm kien hemm żieda fil-każijiet rigward l-ansjetà u talbiet oħra għall-għajnuna, is-sitwazzjoni baqgħet għaddejja relattivament b'mod normali meta mqabbla ma' pajjiżi meqjusa aktar żviluppati minnha fejn jitlu riżorsi. Eżis,
Dan it-tqallib ikompli jimlini b'kuraġġ li meta tgħaddi din il-maltempata, pajjiżna iva ser ikun l-aqwa fl-Ewropa. Nafu li l-partit fil-gvern u aħna l-koll qegħdin naħdmu biex dan iseħħ. Rridu nagħmlu aktar kuraġġ u ma naqtaw qalbna qatt li nilħqu l-mira li nkunu lejra tad-dinja. Iva, dan il-pajjiż xkejken li tantaw min jixtieq li jkun bħalna. Dan il-poplu m'għandux bżonn messaġġi konfliġġenti bħalma qegħdin jgħaddu l-oppożizzjoni nazzjonalista. Dan il-poplu għandu bżonn iċ-ċertezza. ċertezza li fit-tmun ta' pajjiżna hemm Prim Ministru u Ministri fokati fuq xogħolhom. Għax messaġġi konfliġġenti jkomplu jħawdu n-nies, bħal meta tisma' esponenti tal-Partit Nazzjonalista jagħmlu dikrazzjonijiet li jikkontradixxu lil xulxin. Simili għal meta rreferu għal vouchers bħala kupuni u fi ftit żmien wara l-istess persuna ssejjaħ lill-Gvern biex joħroġ il-vouchers minnu fih. Ġurnata waħda jgħidulna biex nagħmlu lockdown u ftit wara jgħidu li qatt ma qalu dan. B'dan it-tip ta' messaġġi ħsara biss jista' jsir. Il-komunità tan-negozju u l-familji Maltin għandhom bżonn ċertezza u mhux inċertezza, għalhekk għandna bżonn lill-Partit Laburista biex ikompli jmexxi lil pajjiżna. Gvern Laburista immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela mhux talli dejjem kien konsistenti imma għamel ċert li kien ta' spalla għall-familji u għan-negozji. Is-sena l-oħra ma tax biss 5 bozzozz lill-familji Maltin u Għawċin kif kien għamel Gvern Nazzjonalista meta Malta ntlaqtet mir-riċessjoni. Gvern Laburista għamel 4 budgets fejn f'kull wieħed minnhom qassam il-miljuni lill-familji u lin-negozji tagħna. Kemm aħna fortunati fi żmien ta' din il-pandemija kien hemm Gvern Laburista mmexxi minn Robert Abela. Fuq nota oħra, nieħu okkażjoni biex insellem lill-anzjani tagħna li permezz ta' dal-Gvern sabu wens u għajnuna kemm mill-aspett ta' saħħa b'faċilitajiet dejjem jitjiebu kif ukoll mill-lat finanzjarju. Gvern Laburista tejjeb lejxin tal-anzjani tagħna b'għajnuniet u għotjiet supplementari ta' 300 euro lill-anzjani li jgħalqu 75 sena u għoti oħra ta' 350 euro lil dawk li jgħalqu 80 sena. Meta nsemmi lill-eżis anzjani tagħna f'dan iż-żmien partikolari li jaħbad viċin l-anniversarju tal-jum li fih ħallitna, ma nistax ma nsemmix pilastru tal-Partit Laburista li bix-xogħol tagħha u bl-involviment tagħha wittiet it-triq għall-inklużjoni tal-mara fil-politika. Ta' tifla kont niftakara sew f'xi taħdita ma' missieri fuq l-edukazzjoni u fuq il-kultura, meta hi kienet President u tirrisjedi ġewwa l-Palazz ta' San Anton. Hawnhekk kif kulħadd induna qed nirreferi għall mibkija Sinjorina Agata Barbara, pionierja assoluta bid-tbatijiet li hija ġarbet illum ngħidu li għandna vuċi fis-soċjetà. Minn hawnhekk insellem ukoll il-memorja tagħha. Fil-Partit Laburista sabu wens ukoll dawk in-nisa li ħadmu għal perjodu ta' ftit żmien fejn se jibdew jieħdu pensjoni ekwivalenti għal bolol li huma ħalsu. Fl-istess nifs, din l-inizjattiva tal-Gvern tħajjar aktar nisa biex jipparteċipaw fil-qasam tax-xogħol kif ukoll fit-tmexxija ta' pajjiżna. Politika Laburista tħares ukoll lejn dawk li jixtiequ jikru proprjetà jew jixtru proprjetà. U minkejja li għaddejjin minn din il-pandemija, il-bejħ tal-proprjetà żdied bis-saħħa tal-miżuri u l-inċentivi li ħoloq dan il-Gvern permezz ta' skemi relatati f'dan is-settur. Jiena bħala nieħu gost li din il-politika tħares lejn uliedna b'tali mod li se tibqa' tistinka sabiex ikollna l-aqwa kwalità ta' edukazzjoni ġewwa pajjiżna. Iż-żmien li l-edukazzjoni hija dik biss obbligatorja ta' bejn 5 snin u 16-il sena spiċċa. Irridu nħarsu b'aktar imħabba lejn it-tagħlim sar biex permezz hekk inkunu nistgħu noffru ċ-ċavetta tal-mobilità soċjali li huwa prinċipju tant fundamentali għall-Partit Laburista. Bla dubju ta' xejn, postu liedna f'dan iż-żmien huwa l-iskola. Mhux biss għax inkunu qed innaqsu t-tixrid tal-COVID, iżda għaliex mill-iskola uliedna jieħdu ħiliet li ma jitalmux mill-kotba,
Insemmi biss li permezz tal-iskola jitalmu tfassil tal-jum minn x'inhi iqumu sakemm joħorġu mill-iskola. Ir-rutina fil-fatt tgħinhom ikunu ddixxiplinati. F'kelma waħda li wliedna jattendu l-iskola jgħinhom jiffurmaw il-karattru u jippreparhom għal ħajjithom f'soċjetà li kull ma tmur qiegħda dejjem tkun waħda ta' sfida. Wara dan kollu nistħajjilni tajdu, mela vera wasalna, u x'fadallu jagħmel allura dan il-partit jekk ħoloq daqshekk ġid. Iżda le ħbieb. Il-Partit Laburista huwa partit li jimxi fuq binarji ta' tiġdid u qatt m'għandu jħossu li għandu jieqaf ħidmietu. Minkejja da żmien diffiċli li ninsabu fih, pajjiżna baqa' għaddej b'ritmu maġġel f'kull qasam, dak tal-infrastruttura, dak tal-immigrazzjoni, riformi fil-qasam tal-ġustizzja, ħatriet importanti bħal dik ta' kummissarju ġdid u saħansitra l-ħatra ta' avukat ġenerali ġdid li hija mara. Dan ikompli juri kemm aħna lesti għall-bidla fejn tidħol ugwaljanza u ħafna oqsma oħra li għamluni gburija li nagħmel parti minn dan il-partit. Is-sigriet ta' dan kollu huwa li aħna partit tan-nies u se nibqgħu viċin in-nies kif qed jagħmel il-Prim Ministru biż-żjarat tiegħu fl-irħula tagħna. Ħbieb, huwa l-Partit Laburista li ħoloq l-opportunitajiet u se jerġa' jkun il-Partit Laburista fil-Gvern li se jibqa' joħloq u jiżviluppa mezzi sabiex ikun hawn opportunità għal kulħadd. Opportunità sabiex kulħadd iħossu validu ġewwa pajjiżna. Aziz Prim Ministru, inwedek li se nkun qed nagħmel dak kollu possibbli sabiex bil-ħiliet tiegħi inkompli naħdem u nikkontribwixxi għal ġid li qed isir f'pajjiżna. Nirringrazzjakom. Grazzi ħafna. Dik kienet il-kandidata fir-raba' Distrett tal-Partit Laburista, Dr. Katja De Giovanni. Insejja issa sabiex nisimgħu id-diskors tal-Ministru għall-Ambjent, it-tibdil fil-klima u l-ippjanar Aron Farrugia. Bonġu Prim Ministru, bonġu kollegi, bonġu Ħamrun. Dak li jaqqat il-familji Maltin u Għawċin huwa l-imħabba għal pajjiżna għal Malta. Huwa l-aspirazzjoni illi nkunu mal-aqwa u fost l-aqwa. U minn dik l-imħabba ta' kull familja Malti u Għawċija nibet moviment il-fuq minn 100 sena ilu jissejjaħ il-Moviment Laburista imsejjes fuq 4 prinċipji fundamentali: il-mobilità soċjali, il-ġustizzja soċjali, l-ugwaljanza u l-għaqda. Dak huma l-4 prinċipji li għaddew 100 sena u għadhom magħna fostna f'din is-sala. U moviment progressiv li qatt ma jieqaf jinbidel u jibdel. Xhieda ta' dan Katja li tkellmet dalgħodu kandidat ġdida li ħadd tkun qed tikkontesta elezzjoni ġenerali fi żmien li ġej. Imma immur iktar minn hekk qed nara ħafna ċuħ hawnhekk illi llum jinsabu magħna mal-Prim Ministru biex inkomplu nibdlu dan il-pajjiż lejn orizzonti ġodda. Huwa moviment taqblu miegħi żgur illi iħobb il-Malta mhux kont jekk tkunx fil-gvern jew fl-oppożizzjoni, imma x'temmina. Huwa moviment illi iħobb il-bajda u l-ħamra u nfatam mill-politika tal-imoddi, tal-blu u tal-aħmar. Huwa moviment illi jiġbor fih allura l-aspirazzjonijiet ta' dan il-ġens illi jixtieq illi jkompli jirnexxi. Dik il-yes we can attitude iva nistgħu nilħqu l-aqwa orizzonti tal-pajjiż. Fuq kollox li l-sħabi u l-Prim Ministru flimkien magħna dak illi jikkaratterizzana mhumiex l-ostakli tal-bieraħ, imma s-soluzzjonijiet ta' għada. Dak li huwa nagħmel jiena flimkien mal-kollegi tiegħi kuljum fi deċiżjonijiet diffiċli illi rridu nieħdu fil-portafolli tagħna. Ħanieħu spunt minn dan biex inħares tejn il-portafoll tagħna li jiena flimkien mal-kollegi tiegħi qiegħed nieħu ħsieb biex naraw il-bidliet kbar li għamilna f'qasir żmien, fi żmien 12-il xahar. Fejn tidħol pereżempju l-kostruzzjoni. Fl-ewwel 100 jum tal-ħidma tagħna tellajna it-tieni qari abbozz li ħajwellet għall-ewwel darba fil-pajjiż awtorità għall-bini u għall-kostruzzjoni. Hija awtorità li ħajkollha il-professjonisti, l-aqwa esperti, il-ħaddiema, l-inspectors biex nagħtu s-serħan il-moħħ il-familji Maltin u Għawċin għax hekk jisħoq. Imma fuq kollox se jagħti wkoll sens ta' tama lill-industrija li hija importanti u kruċjali għal pajjiżna. Dak huwa
ix-xogħol tagħna. Hija awtorità li ħatwellet National Building Code, ġifieri kodiċi nazzjonali ta' kif nibnu u ta' kif inħarsu l-qoddim f'din l-industrija li qed tinbidel kuljum. Qed naraw bini antik li nieżel, bini modern li qed ikompli jikkaratterizza lil pajjiżna. U fuq kollox, intenni dak li għad fil-Parlament ftit tal-ġimgħat ilu. Mhux ħanħallu pon żgħar ta' kontratturi illi ħamġu isem kontratturi oħrajn u l-industrija. Ma fuq kollox ukoll, mhux ħanatu widen, mhux ħanati każ pon żgħar ta' nies illi jużaw każ wara każ biex jostakolaw u jfixklu industrija importanti għalina. Sinjuri, li ppjanar ukoll riformi kbar li għamilna li huma tanġibli tħosshom bidejk. Mal-ewwel mitjum tagħna sa sena ilu għamilna bidliet kbar, riformi kbar fil-policy tal-fuel stations. U kienu ambizzjużi. Waqqafna il-bini ta' fuel stations addizzjonali fil-pajjiż, darba għal dejjem. Dak huwa l-mod ta' kif l-ambjent u l-ippjanar qed inġibuh flimkien taħt bilanċ wieħed. Komplejna minn hemmhekk u għamilna riforma fil-politika rurali biex bekk anki waqt il-COVID-19 tajna iktar serħan il-moħħ lill-bidwi illi rid jipprovdilna l-għajxien tagħna jum wara jum. Ma mhux biss. Rajna wkoll il-kontroversi tal-passat nagħlquhom darba l dejjem. U issa dis-sena għandna sfida ikbar flimkien mal-forum konsultattiv għall-ippjanar intelligenti li ġib miegħu l-stakeholders kollha, mill-ambjentalisti sal-iżviluppaturi, mill-kuntratturi sal-periti, mill-era sal-planning authority. Din is-sena qegħdin naraw illi jkollna l-ewwel darba fil-pajjiż politika tal-estetika li tkompli tagħti wiġġ ġdid lil pajjiżna. U kif dejjem għallimna l-Prim Ministru, dan hu moviment illi jagħti l-inċentivi. U hekk ħanamlu se nkomplu nixprunaw il-kuntratturi, l-iżviluppaturi, is-sidien biex imorru għal xi ħaġa isbaħ li taxqek, illi għandha valur ambjentali, imma dan għamluh b'inċentivi ċari u b'saħħithom. Fuq kollox, se naraw li ikonna proċess spedit kif qegħdin jagħmlu pajjiżi oħra. Nimxu ma tal-ambjent, sinjuri, l-ambjent huwa ngħid jiena settur illi fl-aħħar 12 xahar anki bil-messaġġi ċari tal-Prim Ministru tela fuq quddiem-net tal-aġenda għall-pajjiż. L-ambjent, l-ekonomija u l-qasam soċjali fuq pjattaforma waħda għaliex dak huwa illi jikkaratterizzana bħala moviment laburista. Viżjoni tagħna illi ħad toħodna l-ewwel darba sal-2050 fejn jidħol l-ambjent. U x'qegħdin nagħmlu għadinna? Qegħdin nagħmlu miżuri u proġetti illi jimitigaw l-urbanizzazzjoni illi pajjiżna għadda minnha fl-aħħar mijiet ta' snin. U din nagħmlu dan permezz ta' ħafna xogħol. Il-ġonna vertikali, ħabbarna 5 u għandna 5 oħra ġejjin fil-xhur fil-ġimgħat illi ġejjin, huma proġetti li tuħu pjaċir bihom tgħaddi minn fejn il-Marsa Ħamrun bypass u tara dak il-ġnien vertikali illi huwa mod ta' kif il-poplu Malti ikomplu igawdi il-postijiet mhux biss rurali imma wkoll urbani tagħna. Għandna wkoll il-proġetti ta' urban greening illi jmissu mal-1 miljun euro il-wieħed fil-Ħamrun, f'Ħal-Qormi, fil-Mosta u f'Ħażlabbar fil-ġimgħat li ġejjin. Ħantelqu dawn il-proġetti biex bekk nagħtu ħajja ġdida lill-familji illi joqogħdu hemm. U mbagħad l-iskema tal-Planning Authority ta' Green Facades, 2 miljun euro ta' fondi li ħajmorru għall-familji biex niffinanzjaw il-100% ta' proġetti li jħaddru l-faċċati ta' fejn jgħixu u ta' fejn jaħdmu. Dak huwa dak li nagħmlu aħna, ħadd ieħor forsi jitkellem joħlom, aħna inwettqu. Fuq kollox, iż-żewġ proġetti kbar maġġuri li għandna qudiemna bħalissa għaddejjin bl-istudji ġeotekniċi tagħhom, il-proġett ta' tisqif tal-Mina Santa Venera u l-proġett ta' Triq Sant'Anna fil-Furjana. Il-proġetti qegħdin hemmhekk, l-istudji jinsabu hemm u jekk ħadd ieħor induna xahar tard illi mixxin jien ngħidilhom illi għadna qasdejna ħankomplu naqtawkom nifiskom bil-proġetti ambjentali illi ħanamlu fil-ġimgħat u x-xhur illi ġejjin. Fuq kollox, mbagħad għandna qasam tal-iskart, is-settur tal-iskart li maniġġjar tiegħu illi hawnhekk għamilna rivoluzzjoni. Ningrazzja l-Prim Ministru tal-appoġġ kbir illi tagħna sa mill-ewwel ġimgħat fejn qed ninvestu 500 miljun euro biex nagħmlu state of the art plants fl-Eco Hive il-Matab illi ħajjagħmel ħaġa waħda biss.
jinfatam mill-politika tal-miżbliet illi karatterizza gvernijiet preċedenti u nħarsu lejn l-iskart bħala riżorsa biex bekk noħolqu enerġija elettrika u ħafna affarijiet oħra. Riżorsa illi pajjiżna se jkollu għall-ewwel darba. Imma mhux biss. Qegħdin naraw ukoll illi ikonna pjan fit-tul li jaħodna l-10 snin li ġejjin biex bekk nimxu lejn il-miri internazzjonali li għandna fil-qasam tal-iskart ukoll. Fuq kollox però din il-ġimgħa tajjeb ngħidu, kellna lill-esponenti tal-pożizzjoni, il-Shadow Ministers tiegħi, illi għamel press conference fuq rapport tal-NAO tal-National Audit Office dwar ir-riċiklar. Huwa rapport li jitkellem dwar l-2019 u qalulna li Malta tinsab lura u robsor. Jiena nixtieqhom iħarsu lejn rapporti oħra tal-Awditur Ġenerali fejn jitkellem dwar il-fatt li pajjiżna lil minn dak li għamlu pajjiżi oħra ġrien tagħna baqa' bil-politika tal-miżbliet sena wara sena. U allura huwa wirt illi ħallew gvernijiet nazzjonalisti sena wara sena. U allura naħseb illi jekk hemm settur li ma jistax tunu talimiet mill-oppożizzjoni huwa proprjament is-settur tal-iskart li f'moħħ il-poplu Malti mhux minna biss hawnhekk. Meta titkellem dwar skart jiġuk f'moħħok il-miżbliet li karatterizzaw gvernijiet preċedenti. Fuq kollox però għandna l-investiment kbir li sas-sena 2025 se naraw 4 impjanti state of the art li ħajibdlu wiċċ pajjiżna fejn jidħol il-qasam tal-iskart. U tajjeb ngħidu illi ħaddieħor l-oppożizzjoni ħolmu bil-proġett tal-waste to energy tal-inċeneratur kien propju fi frar tal-2009. Għoddejthom jien għaddew 12 sena. Mela fejn ħaddieħor ilablab u jitkellem u joħlom aħna nwettqu. Fis-sena 2025 se jkollna 4 impjanti illi ħajkaratterizzaw dan il-proġett maġġuri. Prim Ministru, fejn ħaddieħor witfulija minnu miżżuri jaf hawnhekk ħalliha miżbla mitfija. Aħna ħanamluh park għall-familji u nieħu pjaċir f'April u nżuruh flimkien biex intuh lura lill-familji żriera illi dejjem rawh bħala jsor. Fuq kollox minn dak iż-żmien law triplikajna il-ħidma tagħna fejn jidħol il-persentaġġi li pajjiżna miex lejhom fejn jidħol qasam tal-iskart. Mhux biss tibdil fil-klima u hekk tiġi biex nagħlaq id-diskors tiegħi, tibdil fil-klima li hawnhekk ukoll qegħdin nagħmlu bidliet kbar illi ħadd ieħor laqqas biss ħolhom. Rapporti kbar sena wara sena ta' gvernijiet preċedenti illi jimmiraw lejn xi ħaġa laqqas biss tkun fuq il-karta. Aħna ħawwettquha u fil-ġimgħat ix-xhur li ġejjin se nħabbru l-pjan tagħna strateġiku biex immorru lejn ekonomija illi taħdem żero karbonju. Dan huwa il-mira, il-wirt, il-legat illi Partit Laburista se jħalli fi żmien illi ġej. Ħolqien ta' green jobs u tajjeb ngħidu illi ħammorru lejn full electrification tal-flotta tagħna fis-snin li ġejjin għaliex hekk jixraq lill-poplu Malti għax it-tniġġis hekk nattakkawh u nelbuh, imma fuq kollox. Flimkien ma' Mirjam Dalli ħankunu tinħarsu wkoll lejn Għawdex biex ikun pionier bħala gżira illi taħdem żero karbonju lejn ekonomija l-ġdida illi naspiraw leha. Sinjurina, niġi biex nagħlaq id-diskors tiegħi b'messaġġ ċar ħafna. M'għandniex oppożizzjoni illi għandha dejat, ninsabu 18-il xahar qabel elezzjoni ġenerali b'oppożizzjoni illi m'għandix manifest. M'għandix idejat, m'għandix laċ biex tbiddel settur wara l-ieħor mhux dan biss. U allura ir-responsabilità issa tinsab fuqna flimkien mal-Prim Ministru. 20 ta' snin oħra inħarsu lura, nkunu barra mill-politika aħna u ħanħarsu lejn il-legat illi ħanħallu warajna. Meta ħarsu lura mhux ħanaraw il-voti li ġibda, dawk huma sbieħ, naħdmu għalihom, jekk Alla jrid il-qudiem naħdmu biex ikollna rebħa ikbar milli kellna fi żmien illi għadda. Imma l-aħħar messaġġ tiegħi llum huwa illi nkomplu nagħtu l-appoġġ lill-Prim Ministru illi qatt ma ddejjaq jieħu deċiżjonijiet ibsin għaliex dak illi tfal tagħna fi żmien illi ġej se jiġri jkun dwaru huma l-proġetti, huma l-policies, huma d-deċiżjonijiet ibsin illi ħanieħdu issa u fi żmien illi ġej. Ningrazzjakom. Grazzi il-Ministru Aron Farrugia. Min hawnhekk insejjaħ issa sabiex nisimgħu id-diskors tal-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Grazzi.
Grazzi, ħbib tiegħi nsellmilkom. Gvern li joffri is-serħan il-moħħ. Dan huwa gvern li f'pandemija offra is-serħan il-moħħ lill-poplu tagħna li se jibqa' jinvesti fih. U hekk għamilna. Daw kienu xhur fejn flok imxejna bil-politika tal-awsterità bqajna ninvestu fin-nies. Dejjem enfasizzajt u se nibqa' nenfasizza li pajjiżna ikkumparat ma' pajjiżi oħrajn qiegħed f'pożizzjoni b'saħħitha. Dan għax kelli l-fatti fidi. L-aħbarijiet li kellna din il-ġimgħa jikkonfermaw dak li qed. Minkejja l-pandemija, il-gvern ma ħa xejn mingħand in-nies, anzi bil-kontra. Tajna fuq li tajna. U dan il-ħsieb, din linja ta' ħsieb, tlaqna biha f'Marzu li għadda, numru ta' xhur ilu, meta nidejna l-ewwel pakkett finanzjarju, it-tieni wieħed warajh f'Ġunju fil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika, imxejna l-budget, flok budget ta' austerità għamilna l-akbar budget li qatt sar f'pajjiżna. U dak li tajna se nsostnuh. U nistgħu insostnuh għax għandna ekonomija li hija sostenibbli. Fuq kollox se nibqgħu ninvestu fin-nies. U tim Malta se jibqa' dak it-tim rebbieħ. Tim Malta li jippreferi l-għaqda, li jagħżel l-għaqda u l-imħabba fuq il-firda. Tim Malta li jagħżel il-paċi fuq il-ġlied. Tim Malta li l-mibeda ma jafx tfisser. U iva ħbib tiegħi, il-ġimgħa li għaddiet estendejt lit tal-ħbiberija. Lit tal-ħbiberija lil dawk kollha ta' rieda tajba ġejjin mill-liema settur tas-soċjetà tagħna u x'inhu twemmin politiku tagħhom li għandhom lil Malta l-qalbhom. Illum nerġa' nestendi dik lit tal-ħbiberija u ngħidilhom ejja naħdmu flimkien. Ejja naħdmu flimkien għal dal-pajjiż. Ejja naħdmu flimkien għal dal-pajjiż li tant inħobbu. Din Malta dan għawdex tant sbieħ. Il-bieraħ, ħaġa sempliċi, il-bieraħ, ġurnata tant sabiħa, temp sabiħ, klima sabiħa, pajsaġġ sabiħ ta' dal-Gżejjer li verament jagħmlek gburi li jint Malti u għawċi. U dan huwa l-appell tiegħi llum. Messaġġ wieħed ta' għaqda. Qegħdin f'mument li rridu nibżgħu ħafna għal dak illi għandna, l-appell jibqa' biex inkunu dixxiplinati, nosservaw ir-regolamenti kollha tas-saħħa immejja naħdmu flimkien. Dan mhumiex il-mument li ndaħlu partiġjaniżmu. Dan huwa l-mument li fih ngħidu aħna Maltin, aħna Awċin. Ejja ħalli niġbdu ħabel wieħed ħankomplu nagħmlu l-ġid għal dan il-pajjiż, ħankomplu ntellaw il-fuq il-kwalità tal-ħajja tan-nies tagħna, l-livell ta' għajxin tan-nies tagħna li l-koll kemm aħna jidnemmen li dan huwa pajjiż illi fil-fond ta' qalbna kollha kemm aħna nħobbu lill-poplu. Ġejjin mill-liema twemmin politiku. Twemmin politiku jibqa' sekondarju. L-imħabba lejn in-nies hija dik li tikkaratterizza dal-poplu tant b'saħħtu. U s-saħħa u r-reżiljenza tagħna u rejnija f'da xhur li għaddew fil-pandemija fejn f'mumenti l-aktar diffiċli li qatt ma għadda minnhom dal-poplu, l-aktar diffiċli li għaddiet minnhom id-dinja, ejja nkunu onesti ma' xulxin. Qatt id-dinja marat mumenti bħal dawk li qed ngħixu bħalissa. U li għexna f'daw l-aħħar xhur. Imma konna kumpatti flimkien, ħdimna flimkien, bqajna solidali maqudin flimkien u dak huwa l-appell tiegħi. Diħli l-ġimgħat li jekk inkunu bil-għaqal u nibqgħu bil-għaqal kif aħna se jkunu ġimgħat sbieħ. Ma rridu nibqgħu iffukati flimkien maqudin flimkien, sens ta' dixxiplina u determinat li naslu fejn irridu nieħdu lil dan il-pajjiż. U bibtiegħi dil-ġimgħa kienet ħidma intensiva oħra fil-Parlamentu fid-diversi ħidmiet li qegħdin nagħmlu bħala gvern, imma dil-ġimgħa kienet tfisser mument partikolari għalina fejn reġġajna lura dak
li Gonzi PN ta' qabel l-2013 kien ħa minant il-ħaddiem. X'kien ħa minant il-ħaddiem qabel l-2013? Meta sabu id-diffikultà, meta sabu il-maltemp li qaqqas jikkumpara ma' dak tal-lum, tal-isfida ekonomika tal-2009, wieġbu billi xeħtu l-pis fuq il-ħaddiema. U qalulhom il-festi pubbliċi li jaħbtu fil-weekend noħduhom mill-lif. Hekk kien jaħdem il-Gvern Nazzjonalista. Dak l-istess partit immexxi tajjeb ngħidu mill-istess nies qed naraw issa mmexxi mill-istess nies jekk qatt kellna xi dubju li ħa mingħand il-ħaddiem flok refa l-pisu. Ħa mingħand il-ħaddiem. Aħna bil-kontra. Il-festi pubbliċi kollha li jaħbtu fil-weekend irġajna tajnihom lill-ħaddiema. U dak kollu li Gonzi PN ħa mingħand il-ħaddiema aħna tajnihom lura. U din ħbib tiegħi. U din ħbib tiegħi fl-aħħar mill-aħħar iktar milli miżura tfisser id-differenza kollha tal-ħsieb tagħna. Fl-2009 rinfaċċat bi kriżi ekonomika, il-Gvern Nazzjonalista ħalla lin-nies ifendu għal rashom. Flok refalhom il-piżijiet, għallhom mhux tort tiegħi din kriżi ekonomika dinjija, issa araw se tagħmlu. U hekk ġara ħbib tiegħi għax min kien b'saħħtu żamm fil-wiċċ u minn ma kien b'saħħtu ereq. Dan qed nitkellmu 11-il sen ilu, 10 snin ilu. U aħna x'għamilna? Rinfaċċati bl-ikbar kriżi soċjali, ekonomika u medika li qattrat id-dinja, morna fid-direzzjoni bil-kontra. Investejna bis-saħħa fin-nies. Weight supplement, 800 euro fix-xahar. Il-vouchers, skema wara l-oħra. Lin-negozji għennejhom b'skema li tissussidja l-kera tagħhom. Is-servizzi tal-enerġija. Dak li għamilna aħna. Il-moratorja li introduċejna. Miżura wara miżura, differiment tat-taxxi l-posponiment. Tat-taxxi tibda semmi ma tiqafx. U bqajna nsostnuhom il-miżuri. U nibqgħu nsostnuhom sakemm hemm bżonn, sakemm niżguraw li l-pajjiż reġa' lura fir-ritmu ekonomiku li konna mdorrijin bih. Stajna nagħmluh għax konna bil-għaqal. U ħsibna u ġemmajna għal-jum li seta' jinqala. U nqala f'Marzu li għadda. U għalhekk li nħares il-qudiem b'da sens ta' ottimizmu, kawti imma ottimisti. Saqajna mal-art imma pożittivi. U dik hija l-viżjoni li bija rridu nħarsu lejn ix-xhur li ġejjin, xhur ta' ħidma kbira, se jkunu xhur fejn il-pajjiż irid ikun iffukat għandna opportunitajiet kbar ġejjin, imma rridu nkunu hemm tal-ewwel biex naħtfuhom. It-turiżmu insemmi settur wieħed. Lajna daqqa. U mhux daqqa żgħira, settur li bejn wieħed u ieħor terz tal-ekonomija tagħna, jekk mhux iżjed. Imma hemm l-opportunitajiet u jekk nibqgħu moħħna hemm iffukati lesti biex naħtfu dawn l-opportunitajiet, determinat li iva lil dan il-pajjiż inwassluh fejn kollha kemm aħna irridu li nerġgħu naraw lil Malta u lil Għawdex. Tafu kemm il-Gvern Nazzjonalista seraq kien lif lil ħaddiema 50 ġurnata. U llum qegħdin jgħidulna li jħobbu l-ħaddiem. Bil-kliem tista' tgħid li trid. Faċli, l-iktar faċli meta tkun fl-oppożizzjoni. Għax tista' tgħid, anzi kważi qas qegħdin jgħidu għax qed jgħidu ma jridux jiżvelaw il-pjanijiet tagħhom u x'offru għall pajjiż, ma kulħadd jista' jitkellem, meta tkun fis-sit tax-xufier il-mument tal-prova. Llum il-poplu għandu dak il-privileġġ jew dik il-kumdità li jista' jqabbel 7 snin ta' gvern immexxi mill-Partit Laburista, deħlin fit 8 sena issa mill-2013 sal-lum u jqabbel qabel l-2013. Ħadd ieħor qed jgħidilna l-kap tal-Oppożizzjoni li konna aħjar qabel l-2013. Dik id-domanda intom tridu twiġbuha.
U l-fatti juru li f'mument, jekk kien hemm mument li ddefinixxa lil dan il-gvern kienet il-pandemija, għaliex f'mument fejn ħarsu madwarna fl-Ewropa, ħarsu x'qed jiġri madwarna, ħarsu lejn kemm il-kriżi politika kien hemm, lejn kemm il-kriżi tas-saħħa kien hemm, lejn kemm il-kriżi ekonomika u soċjali kien hemm. U għalhekk, iva, nibqa' ngħid li pajjiżna qiegħed fost l-aqwa u meta nagħmlu dan il-paragun lejn x'qed jiġri madwarna, lejn in-nofsinhar tagħna, lejn it-tramuntana tagħna, madwarna, id-dawra tont, madwarna. U qed naraw kollha kemm aħna nsegwu il-mezzi tax-xandir x'qed jiġri, kemm il-gvern waqa' sforz inkwiet politiku intern, u hemmhekk fejn rġajna ħronejna kemm aħna gvern b'saħħtu u stabbli, kemm hemm pressjonijiet u pajjiżna jibqa' b'saħħtu u reżiljenti. Imma dan kollu, is-suċċess ta' dan kollu tista' tasru għal element wieħed, ix-xogħol, il-ħolqien tax-xogħol. U qatt daqs dawn l-aħħar xhur ma rajna kemm huwa importanti li jkollok il-ħolqien tax-xogħol tal-kwalità. Qabel konna nitkellmu fuq ix-xogħol bħala dak li għad id-dinjità lil bniedem. U rridu nitkellmu, nibqgħu nitkellmu hekk ukoll. Imma f'dawn l-aħħar xhur rajna kemm ix-xogħol huwa meħtieġ biex f'mumenti ta' emerġenza inti tista' tibqa' taqla l-għajxin tiegħek ta' kuljum. U dak li kellu qudiemu l-gvern din l-isfida bla preċedent li tibbilanċja fuq naħa bejn li tħares is-saħħa tan-nies u min-naħa l-oħra tibqa' tħares l-għajxin tan-nies. Il-protezzjoni tal-lives u tal-livelihoods. U nemmen illi irnexxilna niksbu dan is-suċċess għax żammejna dal-bilanċ. Ma bilanċ li ma kienx faċli ħbib tiegħi biex tilħqu. Għaliex f'kull mument tittażel għandek għażliet li jekk tieħu żball il-konsegwenzi ma kinux ħfief. U x'rajna dil-ġimgħa? Rajna illi l-istatistika qed turi li pajjiżna għandu ir-raba lanqas rata ta' qatt fost iż-żgħażagħ fl-Unjoni Ewropea. Aħbar li verament imlitni b'kuraġġ. Għas-seba' xahar konsekuttiv f'Diċembru li għadda naqqasna n-numru ta' persuni li qed ifittxu x-xogħol. Minn dakinhar li nidejna il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika inħoloq 1800 job ġdid. Dan meta jiena ngħid li pajjiżna sejjer tajjeb, daw il-fatti, fatti li ma jista' imerihom ħadd. Tgħid, għax dawn huma l-fatti l-istatistika li ħadd ma jista' imeriha. F'Diċembru li għadda, ftit tal-ġimgħat ilu, pajjiżna rreġistra bejħ 6 darbiet iżjed mill-Unjoni Ewropea. Dawk huma l-fatti li ma jista' imerihom ħadd. Issa forsi dax-xahar nżidu ftit iżjed għax għandna l-min qed ibiħ ir-roses. Imma ħbib tiegħi dan kollu huwa frott tal-pjan ekonomiku, tal-viżjoni ekonomika li aħna għandna l dan il-pajjiż. Viżjoni fost oħrajn li din il-ġimgħa stajt naqsama mal-ħbib tagħna li jmexxu l-Kummissjoni għal persuni b'diżabilità ma' Samantha li segwiet fil-passi ta' Oliver Xikluna li tant għamel ħidma tajba hemmhekk. U l-esperjenza sabiħa li kelli kienet li mhux biss iltqajt anke ma' ħbib tiegħi ta' żmien l-iskola li qed jaħdmu hemmhekk persuni li għandhom diżabilità imma li l-karatteristika tagħhom hija l-abbiltà li huma produttivi fuq il-post tax-xogħol li tant ammirajt sinċerament ammirajt il-ħidma d-dedikazzjoni tagħhom u tallimt li ma tħalli xejn fil-ħajja jillimitak iżommok lura. U rajt ċertu esperjenzi ta' qsim il-qalb. Imma li tara inti flok qsim il-qalb inislu fik tama u kuraġġ u ma tarax nies li igorru li jeqirdu bil-kontra. Li juruk il-proġetti li qed jagħmlu f'ħajjithom,
li juruk x'qed jagħmlu, x'qed jaħdmu. Mhux biex itejbu ħajjithom, nies li qed jaħdmu fih dan il-Kummissjoni għal persuni b'diżabilità, li qed jaħdmu biex itejbu ħajjet ħaddieħor. U dik xi ħaġa li vera laqtitni. Li persuni illi setgħu għażlu li joqogħdu d-dar u jieħdu benefiċċju. Setgħu kellhom dik l-għażla. Hemm min ma jistax jagħmel mod ieħor ħankunu ċari. Ma dal-persuni setgħu ħadu dik l-għażla imma minflok qalu le. U bil-ħidma tagħhom illum qed itejbu l-ħajja ta' ħaddieħor qed jagħtu lezzjoni lil kull wieħed u waħda minnha tal-kuraġġ li għandu jkollok fil-ħajja, tas-sens ta' pożittività, tal-kuraġġ li għandu jkollok fil-ħajja u dak li f'dawn l-aħħar xhur żamna għaddejjin il-qudiem, il-kuraġġ, is-sens ta' pożittività li qatt ma ħallejna xejn jaqtalna qalbna. U hekk li rridu nħarsu lejn ix-xhur li ġejjin. Li kif konna kapaċi nżommu pajjiż miexi f'direzzjoni l qudiem fl-iktar mumenti diffiċli, issa li qed naraw the light at the end of the tunnel, inkunu kapaċi wkoll li nibqgħu mmexxu dan il-pajjiż il qudiem f'da sens ta' enerġija, ta' pożittività, ta' viżjoni ċara li nafu fejn irridu mmorru. U ħbib tiegħi iva, għamilna żbalji, mela ma għamilniex, imma għamilna ħafna tajjeb ukoll. U dak huwa tajjeb li rridu nkomplu nibnu fuqu. Fejn stajna konna aħjar, inbidlu u nagħmlu aħjar. Imma janħarsu l-qudiem f'da sens taqda nazzjonali u nerġa' mmur lura għal dak li rajt fil-Kummissjoni din il-ġimgħa u nħares lejn x'stil ta' politika irid jara dan il-pajjiż. Irid l-istil ta' politika ta' mibeda li rajna fil-konfront tal-ħabib tiegħi Kevin Kutajjar? Le. Dak huma kummenti li rajna din il-ġimgħa ta' mibeda li rridu nwarbuhom fil-ġenb. Aħna bħala poplu jixirqilna ħafna u ħafna ħjar minn hekk. Ta' kummenti li jbaxxu lill-bniedem. Jien irrid nara stil ta' politika li insellem l-Oliver Xikluna għaliex dejjem għallimni li int ma tħares lejn kuluri, li ma tħares lejn dak li jifridna, imma tfittex dak li jaqadna. U għalhekk illi prinċipju valuri li forsi dejjem ħadnihom for granted u dak li għaddejna minnu f'dawn l-aħħar xhur. Tagħna riset ta' dan il-valuri li issa rridu nżommu ħmanna li nibqgħu nżommu dal-valuri bażiċi tant importanti magħna hekk kif qed inħarsu lejn l-irkupru ekonomiku ta' dan il-pajjiż illi nħares li jkun wieħed b'saħħtu importanti li jkun irkupru ekonomiku b'saħħtu, imma ottimist li se naslu fejn il-koll kemm aħna rridu naslu. Ħbib tiegħi il-ħidma baqgħet għaddejja fis-settur tal-housing illi fil-waqt li ħadd ieħor isemmi l-isfidi, aħna nirrikonoxxu l-hemm sfidi fil-housing, mela m'hemmx l-isfidi. Iżda ma twildux il-bieraħ. L-isfidi ma ħoloqhomx dan il-gvern. U jekk irridu nħarsu lejn l-istorja ta' kif żviluppat fil-qrati tagħna jilli kont naħdem hemmhekk dak iż-żmien, ngħid li 20 sen ilu bleżatt, 20 sen ilu bleżatt, kellna sentenza tal-qrati tagħna li juried lejn fejn kien sejjer dan il-pajjiż, lejn fejn kienet sejra l-problema tal-housing. 20 sen ilu. Ħadd ieħor xeħħet taħt it-tapit il-problema. Prova jibdel il-liġijiet, aktar xeħħet il-problema taħt it-tapit. Aħna ħdimna differenti. Nafu l-hemm l-isfida, mhux ħanejdu l-isfida m'hemmx, imma l-kelma hija kelma u l-kelma li tajt hija li maħna se nħallu l-ħadd waħdu. U maħna se nħallu qed nara li Rodrika hawnhekk Galdes f'dejja qed jaħdem b'ħidma tajba ħafna. U x'għamilna? Investejna miljuni fuq miljuni fil-bini ta' units soċjali ġodda, ta' units għal housing soċjali u housing affordabli. Investiment li lna ma narawh mis-snin 70. L-akbar investiment li qatt sar. Mhux billi titkellem, mhux billi toqgħod beżza lin-nies u tgħidilhom għax issa l-qrati se jiżgumbrawkom u se tispiċċaw fit-triq. Aħna wieġbu bi proġetti. U bil-proġetti ta' housing lin-nies tista' tagħtihom is-serħan il-moħħ għax in-nies fl-aħħar mill-aħħar jekk jiġu żgumbrati
mhux bil-paroli settihom is-serħan il-moħħ, billi tista' toffrilhom akkomodazzjoni soċjali jew akkomodazzjoni affordabbli u kien għalhekk li ħares ta' din il-ġimgħa ħa naraw fiex wasalna fil-proġetti. Għandek uħud fejn saħansitra bdejna l-finishings, għandek uħud fejn avvanza sew ix-xogħol fuq il-ġebla, għandek siti oħrajn fejn bdew il-pedamenti. U din is-sena se naraw il-frott ta' dak l-investiment. Fil-frattemp għandna awtorità tad-djar li qed issegwi l-każijiet kollha ta' dawk il-persuni li għandhom proċeduri ta' żgumbrament fil-konfront tagħhom qed tagħtihom l-għajnuna kollha illi hija meħtieġa se nibqgħu nagħmlu hekk, nistgħu nagħmlu hekk imma x'għandna ekonomija li hija sostenibbli u ekonomija li tippermettilek għax inutli tgħid se nipprovdi l-housing lin-nies u se nipprovdi l-assistenza. Jekk fl-aħħar mill-aħħar il-but ma jippermettilekx titkellem ħafna, tgħid ħafna u ma tkun tista' tagħmel xejn. U ħbib tiegħi x'stajn għadna? Pandemija. Xhur ibsin għall-pajjiż, xhur ibsin għad-dinja u stajn qed nisma'. Issa ċ-ċirkostanzi huma li huma, ġi fuqna dak li ħadd ma stenna li se jiġi u jkollna naqsu l-investiment fil-housing. Ħadd ieħor ibqgħu ċerti li hekk kien jagħmel, ħadd ieħor kien jibda jgħid immissa nibdew naħsbu biex inżidu t-taxxi u nibdew naħsbu biex innaqsu n-nefqa u nibdew naħsbu biex dara dak il-proġett nistgħu ngħaddu mingħajru u dik il-binja nistgħu ngħaddu mingħajrha. Bil-kontra ħdimna. Bil-kontra l-proġetti kollha li kien hemm għaddejjin bqajna għaddejjin bihom ma waqqafniex investiment li hu investiment, mhux talli ma waqqafniex, talli bil-kontra fimna li dan hu l-mument fejn il-gvern irid jinvesti iżjed. U l-esperti ekonomiċi tagħna x'qalulna? Għażla. Jew il-gvern jaqaf jinvesti, il-gvern jista' jaqaf jinvesti u jgħid ġiet il-pandemija. Jekk jaqaf jinvesti l-gvern, jaqaf jinvesti l-privat. X'għamilna bil-kontra? Investejn iktar. U rajna li l-privat investi iktar. Dik l-istrateġija li mxejna fuqha. U mhux biss fid-diversi setturi li tkellem dwarhom s'issa, illum dalgħodu rajna aħbar f'ġurnal nista' nikkonferma. Il-gvern dil-ġimgħa se jkompli jinvesti fl-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Għaddejna minn xhur fejn investejna fl-istituzzjonijiet fil-qasam tal-governanza tajba, importanti ħbib tiegħi għax dak il-qasam ta' governanza tajba jrid jiżgura il-futur ta' kull wieħed u waħda minna, ta' kull business f'pajjiżna. Għas-snin li ġejjin jien determinat li nġibu riżultati tajbin għal pajjiżna f'dak il-qasam, ġibna diġà u kellna istituzzjonijiet barranin illi faħruna tal-ħidma tagħna, dil-ġimgħa se nkomplu. Inħarsu lejn il-qrati, investejna fl-infrastruttura, fil-bini, fil-riżorsi. Dil-ġimgħa se nimxu l-qudiem fi proċess fejn se jinħatru 4 maġistrati ġodda, 4 imħalfin ġodda. L-investiment se jkun ta' aktar minn 2 miljun euro fis-sena. Fis-sena. Money well spent. Money well spent għaliex nitlaq billi nagħti il-fiduċja sħiħa tiegħi lill-ġudikanti tagħna kollha l-imħalfin il-maġistrati u nħares il-qudiem li magħhom nagħmlu r-riformi li fadlilna nagħmlu fil-qasam tas-saltna ta' dritt f'pajjiżna. Imma ma waqafniex hemmhekk. Dan se jkun l-ewwel darba li issa se jaħdem il-metodu ġdid ta' ħatra tal-imħalfin fejn bħala gvern neħħejna is-seta li kellu minn dejjem il-Prim Ministru li jagħżel il-ġudikatura u jaħtara u seta li jiddispjaċini ngħid li qabel l-2013 rajna kemm ġiet aktar milli użata xi kultant abbużata, kien hemm fejn ġiet użata tajjeb, kien hemm fejn ġiet użata ferm inqas tajjeb, did-darba il-proċess ta' ħatra jażel dwaru finalment hemm proċess li minnu il-gvern se jkun maqtuħ, finalment jiddeċiedi l-President tar-Repubblika dan huwa l-qasam ta' riformi li ħdimna tant fih issa se nkunu qegħdin narawh jaħdem fil-prattika u bħala gvern nibqgħu ninvestu f'dan il-qasam tant importanti biex inkomplu mixin il-qudiem fil-progress ekonomiku ta' pajjiżna imma dejjem f'qasam ta' governanza tajba, f'qafas ta' governanza tajba li jien nara li dan il-pajjiż għandu jibqa' miexi il-qudiem fih.
bqajna żjed ninvestu f'Għawdex ukoll ħbib tiegħi. Ħdimna, investejna fil-ġudikatura, investejna fil-housing, issa inkomplu nsaħħu l-investiment f'Għawdex li tant u tant għandna l-qalbna. Nidejna l-Gozo Employment Refund Scheme, żewġ skemi nidejna li huma sinifikanti għal Għawdex, kif ukoll il-Gozo Teleworking Scheme, żewġ biżuri tal-budget ta' din is-sena. X'inhu l-iskop warahom? L-iskop huwa li jkollna impjiegi ta' kwalità għall-Lawċin li joffru aktar serħan il-moħħ lill-Lawċin, kuntratti ta' xogħol li joffru iktar stabilità. Il-Gozo Employment Refund Scheme li se tkun qed taħdem għal negozji li huma stabbiliti f'Għawdex fil-Gżira Awċija li għal din is-sena se jkunu qegħdin jimpjegaw persuni ġodda fl-2021 u hemmhekk se nkunu qed nagħtu rifużjoni tas-salarju ta' sa 6,000 euro imqasma fuq medda ta' 3 snin. Din miżura b'saħħitha u li turi l-linja ta' dan il-gvern, il-viżjoni ta' dan il-gvern li nkomplu noħolqu xogħol ta' kwalità f'Għawdex għall-Lawċin. U t-tieni skema dik tal-Gozo Teleworking Scheme hija għal kumpaniji li huma bbażati f'Malta imma li joffru l-opportunità ta' teleworking għal ħaddiem Għawċin, jiġifieri inti ħaddiem Għawċi tista' taħdem bit-telework minn Għawdex u l-kumpanija hija bbażata f'Malta. Hemmhekk se noffru żewġ inċentivi, l-ewwel wieħed ta' 850 euro sa 850 euro fl-investiment li l-employer ikun għamel fl-apparat teknoloġiku u t-tieni inċentiv wieħed b'saħħtu immens huwa ta' rifużjoni ta' refund sa 10,000 euro tal-paga ta' dak il-ħaddiem fuq medda ta' 3 snin. Ġifieri hawnhekk ħbieb tiegħi araw x'qed nitkellmu. Li l-gvern qiegħed javvanza 10,000 euro għal ħaddiem wieħed fuq medda ta' 3 snin sabiex ninċentivaw u nagħtu l-opportunità lill-Lawċin jaħdmu minn Għawdex. Mhux li titkellem fuq Għawdex miżuri meta tasar miżuri x'miżuri tagħmel. Tista' titkellem u tgħid se nagħmel hekk u se nagħmel hekk u nraħħsu l-amara u x'ma nafx ma qalulniex. Miżuri konkreti. U dawn huma il-miżuri konkreti li jien illum niġi bihom hawnhekk li nieħu pjaċir nitkellem naqsam magħkom. U x'fadal? Ta' kull ġimgħa niġi hawnhekk u nħabbar aktar u aktar miżuri għax fl-aħħar mill-aħħar dan huwa l-gvern li l-għan tiegħu jibqa' dak ewlieni li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Kif ittejjibha il-kwalità tal-ħajja tan-nies? Għal qalbna għandna l-Lawċin imma għandna l-anzjani tagħna. Ħadd pjaċir nisma' lil Katja li tkellmet b'tant passjoni dwar l-anzjani tagħna. Iva Katja, jien għandi dik l-istess passjoni għall-anzjani tagħna li tantu tantaw għal dan il-pajjiż u għadhom qegħdin jagħtu. U għalhekk li l-gvern se jibqa' jniedi miżura b'saħħitha waħda wara l-oħra anke b'sinjal ta' rikonoxximent. Mhux biss ta' kemm tawtu l-isnin l-anzjani tagħna, imma anke ta' x'sagrifiċċju kellhom jagħmlu f'dawn l-aħħar xhur. L-inqas ħaġa aħna li nistgħu nagħmlu bħala gvern hija li dak is-sagrifiċċju li jagħmlu l-anzjani tagħna impattuhom lura b'miżuri li iva jtejbu il-kwalità tal-ħajja tagħhom. 44,500 anzjan u anzjana li se jkunu qed jirċievu pagamenti semmiethom ukoll Katja brati ġodda u aħjar tal-għotja tal-anzjani, dik li hija magħrufa bħala Senior Citizens Grant. Kif ukoll bonus għal dawk il-persuni li ma kinux ħalsu bolol biżżejjed biex jieħdu pensjoni. Dawn huma ir-realtajiet li tisma' meta tkun fit-triq. Daw minn fejn ġibnihom daw l-idejat, smajnihom mingħand in-nies. Meta tkun qiegħed iddur bib jgħidulek in-nies, isma' jien kelli dir-realtà f'ħajti, ma ħallasx biżżejjed bolol meta kont qed naħdem. Kelli niżżewweġ u nitlaq mix-xogħol għax dak iż-żmien hekk konna nitkellmu fis-sebgħinijiet m'għandix biżżejjed bolol imħallsa. U nirreaġixxu b'dat tip ta' miżuri. Dal-pagamenti b'effett mill-bieraħ, mis-sibt mill-bieraħ. Kemm se tiswa? Għaliex jien ma niġix hawn qudiemkom u nitkellem fl-arja. Ħadd ieħor il-ħabib tiegħi, kap tal-Oppożizzjoni, meta saqsejh l-iktar domanda bażika, semma miżura li qal li missu jagħmel il-gvern, saqsejh x'tiswa?
costings fejnhom. U ma beda jdur u jara x'se jwieġeb u mbagħad telaq. Dur, x'iswa li jgħod, għax jekk inti l-miżuri li tniedi ma jkunux costed, ma tistax tagħmilhom. Dal-miżuri li semmejt se jiswew 15 miljun euro. Dak li se ninvestu fl-anzjani tagħna. Da miżuri li se jikkumplementaw iż-żidiet fil-pensjonijiet tagħna tal-anzjani tagħna li nidejna fl-aħħar budget li jiżdiedu ma' benefiċċji ma' diversi benefiċċji oħra li għandna għall-anzjani tagħna. Lotja semmit Katja d-dettalji dawk huma li semmit preċiżamenti tingħata l-persuni li għandhom aktar minn 75 sena li għadhom qed jgħixu fil-komunità u interessanti nsemmu wkoll li minn din lotja se jkunu qed jibbenefikaw ukoll dawk l-anzjani li jgħixu f'residenza tal-anzjani privata u li jħallsu minn butom. 300 euro lil dawk il-persuni li għandhom minn 75 sa 79, 350 euro għal persuni li għandhom aktar minn 80 sena. Dak u l-mod kif il-gvern iħares lejn l-anzjani tagħna. Turija tar-rispett li għandu jkollna lejn l-anzjani tagħna, turija ta' mħabba illi b'miżuri konkreti tista' twassal għal titjib fil-kwalità tal-ħajja. U żidna wkoll ħbib tiegħi ma' dan il-bonus li kont qed nitkellem dwaru żied oħra ta' 50 euro minn żieda ta' 50 euro li l-bonus se jkun qiegħed jiżdied għal 250 euro għal dawk il-persuni li jkunu ħallsu minn sena sa 4 snin bolol, kif ukoll se jkun qed jitlaq għal 350 euro jekk dawn il-persuni jkunu ħallsu 5 snin bolol jew iżjed. Imma mhux hekk biss, għaliex Tajja titkellem dwar dak li għamilna l-ġimgħa li għaddiet. Dan x'nidejna f'ġimgħa waħda. U l-ġimgħa d-dieħla nerġa' niġi qudiemkom u nerġa' nsemmi iżjed proġetti, iżjed inċentivi, iżjed miżuri. Għax dan hu gvern li ma jaqtax qalbu mix-xogħol, aħna gvern li x-xogħol inħobbuh, tuna x-xogħol ħalli naħdmu u nkomplu nagħmlu l-ġid għal dan il-pajjiż. L-esperti mediċi tagħna waqt li konna f'waħda mid-diskussjonijiet niftakar żmien ilu kienu qalulna ġibdulna l-attenzjoni dwar realtà f'San Vincenz de Paul u qalulna illi kellek realtà ta' numru ta' residenti hemmhekk illi mhumiex anzjani imma li għandhom dipendenza għal kura fit-tul u qalulna li ma kienx prudenti li jkollok persuni li għandhom bejn 18-il sena sa 59 sena li jkollhom bżonnijiet mediċi u li jkunu qed jirriżjedu fl-istess sala ma' persuni li jkollhom aktar minn 60 sena. Dak kien il-parir li ingħatajna. U għaldaqstant nidejna investiment proġett ta' restawr ta' unit fejn persuni li għandhom li qegħdin f'San Vincenzo li għandhom bejn 18 u 59 sena ikollhom is-sodot tagħhom din il-unit residenzjali partikolari, investiment ieħor ta' aktar minn 2 miljun euro. Li m'għadniex għandna l-pandemija ejja ħanieqfu, bil-kontra, bqajna għaddejjin lest. U mela, u xadna mela ma ġabitx sfidi l-pandemija għal minu vulnerabli, ta' żgur li ġabet sfidi iktar milli ġabet il-kull persuna oħra. Imma minu vulnerabli għandu serħan il-moħħ li dan il-gvern se jibqa' jinvesti fih. U dan li għadni kif tkellim dwar huwa fil-konkret il-mod ta' kif tinvesti fin-nies. Mhux imbeżza u għamilna xhur waqt il-pandemija. Ħadd ieħor ibeżza lil minu vulnerabbli. Aħna x'għamilna? Aħna rajna li lil minu vulnerabbli nipproteġuh bl-aqwa mod possibbli, qed nagħmlu hekk illum ukoll araw il-pjan ta' tilqim kif ġie mfassal, imma mbagħad proġett bħal dan li inti verament lil minu vulnerabbli, lil min għandu bżonn l-aqwa kura ittellaw il fuq, tisma' l-esperti mediċi x'qed jgħidulek, tinvesti, twettaq sabiex hemmhekk ukoll ittejjeb il-kwalità
tal-ħajja. U għalhekk iva gburi li pajjiżna f'dal mument qiegħed fuq quddiem nett. Ħadd ieħor jgħidilna li dan mhux il-mument li jtina s-soluzzjonijiet tiegħu. Ngħidlu grazzi xorta m'għandniex bżonn illi tagħtuna l-idejat tagħkom. Nixtieq, verament nixtieq, ħbib nixtieq li jkollna oppożizzjoni li tiġi l-qudiem u tgħidilna dan huwa din hija l-viżjoni li jien għandi għall-pajjiż. U nassigurakom li mhux se nkun superf u ngħid li għax idea ġejja mill-oppożizzjoni jew minn xi ħadd li ma jħaddanx il-fema politika tagħna allura nwarbuha. Le. Fejn hu tajjeb jillest li naċċettah u naħdmu fuqu. U nagħtu l-mertu wkoll il min ħaqqu. Imma sal-lum ħlief tmaqdir, kritika distruttiva u tkissir tal-ħidma kollha li sar f'dawn l-aħħar xhur. Jien jiddispjaċini ngħid ma smajtx. Smajt kap tal-oppożizzjoni imma aqdar ir-rata li bija bdejna nlaqmu n-nies. Għas kien jaf id-dożi tal-vaċċin li laqqamna bihom. U l-ewwel qal ħaġa u mbagħad dawwar dak illi kien qal u ma nistax nifhem kif dal-mument indawru d-diskussjoni f'waħda partiġana. Ħbib tiegħi, aħna bħala moviment irridu nibqgħu iffukati kif se mmexxu lil dan il-pajjiż il qudiem. U intom, aħna irridu nkunu flimkien biex inkomplu nfasslu il-politika ta' dan il-pajjiż. Għax aħna tim Malta. Tim Malta li għalina u nista' nitkellem għalija l-ewwel wieħed din mhix kwistjoni ta' poter. Di kwistjoni ta' kif kollha kemm aħna flimkien se noħolqu il-ġid għan-nies. Aħna gburi ngħid li maħniex moviment li jiġbidlu l-ispak xi kardinal mill-imdina. Aħna moviment li l-politika tagħna infassluha madwar in-nies u huma n-nies stess li jfasslu il-politika tagħna. Moviment li fuq kollox iħobb lin-nies. U moviment li llum jifhem iktar u iktar f'dal-mument, f'dax-xhur li għadna kif għaddejna minnhom u fil-ġimgħat li fadal qudiemna li jifhem kemm għandu dmir akbar fuqu u responsabbiltà ikbar li jibqa' imexxi lil dan il-pajjiż sad-data li fiha il-poplu taħ il-mandat biex jibqa' jmexxi u mhux qabel. Ikun żball ħbib tiegħi li llum aħna kif qed jagħmel ħadd ieħor nitkellmu fuq elezzjoni u mhux elezzjoni. Ħadd ieħor jista' joqgħod jiffoka fuq l-elezzjonijiet. Aħna niffokaw fuq kif se mmexxu lil dan il-pajjiż. Fuq kif se nkunu hemmhekk biex niżguraw li jkollna irkupru ekonomiku b'saħħtu. Fuq kif se niżguraw li nibqgħu nipproteġu lill-anzjani tagħna, lill-vulnerabbli, lill-poplu kollu b'mod ġenerali, fuq kif ħa nipproteġu l-businesses, fuq kif lil dak il-lukandir li qed jiġi f'kull ġimgħa jgħidli. Kif se nirkupraw? Jien ngħidlu għandna strateġija ċara ta' kif se nġibu lura t-turiżmu lejn pajjiżna, però sakemm jien niżgura li l-lukandi tagħna jerġgħu jkunu mimlijin bin-nies, sakemm ir-restorants tagħna jerġgħu jkunu mimlijin bin-nies. Mhux se nirtiraw is-sapport tagħna u se nibqgħu naħdmu u naraw li nibqgħu nagħtu s-sapport, is-sosten kollu meħtieġ lil businesses, lil ħaddiema tagħna, lis-soċjetà kollha tagħna għax dan huwa gvern li mhux fl-elezzjonijiet moħħu, dan huwa gvern illi huwa mmexxi minn sens ta' maturità, minn sens ta' responsabilità, minn sens ta' dover. Dik hija l-missjoni li jien appoġġejt quddiem li dal-pajjiż irid noħorġu b'saħħtu aktar milli konna f'Marzu li għadda. U se naslu ħbib tiegħi. Se naslu, imma biex naslu għandi bżonn lilkom ilkoll li tibqgħu flimkien magħna. U għalhekk illi f'dawn l-aħħar ġranet nidejna miżuri li iva jeħtieġu ftit iktar responsabilità, ftit iktar sens ta' sagrifiċċju u dixxiplina. Għamilniehom imma għax meħtieġa dan hu mument fil-fema tiegħi kruċjali. Mument illi qegħdin naraw kellna aħbarijiet sbieħ din il-ġimgħa importanti li nżommuhom u ntejbu fuqhom. Biex intejbu fuqhom irridu nkunu responsabbli. L-infurzar dejjem semmu li l-infurzar se jkun hemm u qiegħed hemmhekk.
Imma mbagħad tiġi minn kull wieħed u waħda minna li nagħmlu il-biċċa tagħna li nibqgħu dixxiplinati nifhem l-hemm sens ta' COVID fatigue ta' għajja ta' xogħol li ilna nitolbu ħafna sagrifiċċji mingħand in-nies imma nappella biex anka waqt il-festi tal-Karnival iva ngawdu l-familja, ħadd met jgħid ma ngawdux il-familja. Imma ejja nagħmluha b'sens ta' responsabilità. Ejja ma narġgħux ngħaddu minn dak li għaddejna minnu f'Diċembru u fil-bidu ta' Jannar li jkollna sitwazzjonijiet li għal ftit sigħat ta' divertiment li ma jkunx meqjus. Jiddispjaċina mill-konsegwenzi. Mixjin tajjeb ejja nżommu ffukati, nżommu dixxiplinati flimkien u flimkien jirnexxinna noħorġu minn dan il-mument ta' sfida illi kellna f'dawn l-aħħar xhur. Ħbib tiegħi ħadd ieħor maqdar il-pjan ta' vaċċinazzjoni jinnestendi fiduċja sħiħa fl-awtoritajiet tas-saħħa tagħna. Bil-fatti. U tista' ma jkollokx fiduċja meta llejla qiegħed nistenna bixwiek il-mument li jinżlu id-dożi tal-vaċċin tal-AstraZeneca. Bil-wasla tal-vaċċin tal-AstraZeneca se jfisser li l-pjan ta' tilqim se nkunu antiċipajnieh b'ġimagħtejn oħra, ġifieri se nkunu avvanzajna b'ġimagħtejn oħra. Se nintensifikaw ukoll it-tilqim tal-forzi dixxiplinati tagħna. Mill-ġimgħa d-dieħla tibda titqassam ittra lil kull persuna vulnerabbli x'inhi l-età biex għal nofs Marzu jibdew jitlaqmu dak il-mod kif inħarsu lejn il-vulnerabbli aħna, mhux billi nbeżżawhom, billi nipproteġuhom, billi nipproteġu is-saħħa tagħhom, l-għajxien tagħhom, their lives and livelihoods. Ħbib tiegħi, sodisfatti iva ħadd ieħor qalilna aħna l-għar. Jien ngħidlu aħna bl-istatistika u bil-figuri l-aktar pajjiż effiċjenti fl-Unjoni Ewropea f'dik li hija rata ta' tilqim ikkumparata mal-popolazzjoni tagħna. X'nieħu pjaċir, jien nieħu pjaċir nara. Segwejt il-ġimgħa kif segwejtu intom il-Euronews, il-kliem li kellu għal pajjiżna, b'dak nieħu pjaċir nara l-Chris Fern li awtoritajiet tas-saħħa barranin iduru fuqu u jiċċetaw. Dak nieħu pjaċir. Dak. U din hija l-istedina li jien nagħmel. L-istedina li nagħmel lil ħabib tiegħi kap tal-oppożizzjoni niċċelebrawh dan il-mument. Dan huwa mument fejn il-kol kemm aħna pajjiż wieħed jilħaq jasal il-mument fejn inħabtu l-idejat politiċi, dan hu l-mument fejn nistgħu aħna, fejn nistgħu. Bħala pajjiż wieħed ngħidu għandna gvern, oppożizzjoni, soċjetà ċivili, dak kollha li forsi ma tinteressahomx il-politika b'mod ġenerali, imma li f'dan mument qed iħarsu lejn il-pajjiż. Li ninaqdu flimkien bħala soċjetà waħda u ngħidu minn xhur diffiċli konna flimkien kapaċi noħorġu l-pajjiż flimkien b'suċċess li żammejnieh kumpatt waqt mumenti diffiċli u li nkunu l-koll kemm aħna parti mill-irkupru ekonomiku, mediku u soċjali ta' pajjiżna li jekk naħdmu flimkien u niġbdu ħabel wieħed jista' jkun wieħed aċċellerat ħafna iktar minn kemm wieħed qed jaħseb. Imma rridu niġbdu ħabel wieħed. Jekk se nfixklu l-xulxin. Jista' jkollna sitwazzjoni fejn minn aspett ta' pandemija il-vaċċin ikompli jirreġistra s-suċċess li qed jirreġistra u noħorġu. Imma għandna sfidi oħrajn. Għandna sfidi tal-manival li huma ġejjin fuqna. Għandna sfidi ta' nies li iva ħassew ma' Silvio kont qed nitkellem dil-ġimgħa li ħassew l-afsa finanzjarja. Jekk ninjoraw lil daw in-nies ma nkunux qed ngħixu f'realtà u ma nkunux gvern onest. U jien m'iniex lest li ma nkunx gvern onest u ġenwin ma' nies. U nifhem li hemm nies li ħassew l-impatt. Sidin tal-bar, sidin tal-każini, wiżinnihom għal darba darbtej bil-weight supplement, b'skema targeted, xorta ħassew il-pis finanzjarju, xorta n-negozju tagħhom qiegħed taħt pressjoni, mela ejja ħalli flok inkisru inkunu flimkien biex nappoġġjaw iżjed lil dawn is-setturi. Tal-gvern lest li jibqa' jappoġġja u se nibqgħu nappoġġjaw sakemm iva aħna ngħidu li mill-pandemija ħriġna sa dak il-mument li ngħaddu t-testijiet kollha fuq livell ta' governanza tajba, inkluż dik finanzjarja,
u nkunu nistgħu verament inħarsu il-qudiem b'sens ta' ottimizmu biex il-poplu jista' jgħid li reġa' qed jgħix in-normalità. Ħbib tiegħi, l-iktar ħaġa jekk kellkom issaqsuni li batejt fiha f'dawn l-aħħar xhur kienet li ma stajtx ninżel kemm xtaqt man-nies. U dik hija forsi karattru li nħobb niġri man-nies fit-toroq. F'daw l-aħħar ġimgħat għamilt kull sforz li stajt biex niltaqa' żgħażagħ, anzjani, studenti, nies ġejjin mill-qasam sportiv, mill-qasam tan-negozji li hemmhekk ħdimna tul il-pandemija kollha biex niżguraw li nsalvaw l-impjiegi. Kemm kienet kbira l-ħidma li għamilna flimkien mal-businesses tagħna biex insalvaw l-għejxien u l-impjiegi tan-nies. U kburi li sibna komunità kummerċjali li baqgħet reżiljenti li salvat l-impjiegi, inkluż bil-weight supplement illi nidejna. Imma din hija ktejdu li s-sens ta' ottimizmu minn fejn ġej, is-sens ta' pożittività, tama u fiduċja minn fejn ġej, ġej minn nies li narhom tant mimlijin b'kuraġġ anke lil dawk l-iktar li batew fil-pandemija u kellna minn bata fil-pandemija, kellna minn sforz ir-realtajiet soċjali, sforz li kellu inkam inqas. Mela ma kenniex inkam inqas, nies li kellhom inkam inqas, kellna nies li minkejja l-weight supplement, nies li minkejja l-vouchers, li minkejja kull miżura li għamilna, sofrew telf fil-introjtu fl-inkam tagħhom. Imma għandi fiduċja li bis-saħħa tagħna ta' ħidma kollettiva dak il-mument nibqgħu iffokati kif qegħdin aħna, dak il-mument fi żmien ġimgħat oħra, fi żmien ftit ġimgħat oħra nistgħu nibdew nitkellmu dwaru fil-passat. Għandi fiduċja kbira f'tim Malta. Tim Malta li tant jagħmilna kburin li aħna poplu li f'mumenti fejn stajna inżilna u minix qed nasieġer ħbibti meta ngħid li kienu xhur daw meta nħares lura Marzu, April, Mejju, ngħid imma aħna possibbli f'dal pajjiż f'Marzu u f'April li għadda konna qed niddiskutu dwar jekk jistax il-pajjiż jispiċċa mingħajr ikel. Ma possibbli li f'Marzu tas-sena 2020 konna qed niddiskutu possibilità li se qed tiġri. Dawn huma realtajiet li għexna minnhom. U għalhekk l-importanti li napprezzaw dak li għexna minnu, kemm bħala gvern kien iffokat biex mexxa lil dan il-pajjiż il-qudiem f'mument tant kruċjali għalih, sfidi se nibqgħu insibu. L-isfidi kienu kbar, għad hemm min qed jgħix fi sfidi kbar, u fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin dak l-isfidi se jibqgħu hemmhekk ukoll. Se jkun hemm momenti li iva jistgħu jkunu diffiċli iktar minn oħrajn. Iżda se jkun hemm momenti ta' opportunitajiet kbar ukoll fejn għalhekk aħna ottimisti, għalhekk aħna pożittivi. Semmejt it-turiżmu impatt qawwi, negattiv, imma l-opportunitajiet huma daqstant ieħor kbar. Għalhekk l-importanti li nibqgħu naħdmu flimkien, nibqgħu nollu isem dan il-pajjiż il-fuq, nibqgħu nibżgħu għal-isem pajjiżna barra minn xtutna, nibqgħu nibżgħu u nfaħru isem Malta, isem Għawdex, isem il-Maltin u isem l-Awċin, ejja nħobbu pajjiżna, ejja nibżgħu għal dak kollu li għamilna Maltin u Għawċin, determinat li naslu dan huwa gvern li jinvesta u se jibqa' jinvesti fikom. Grazzi. Grazzi ħafna, grazzi. Dak kien id-diskors tal-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Minn hawnhekk nirringrazzja l kull wieħed waħda minnkom illi kontu hawnhekk magħna ġewwa ċ-Ċentru Laburista fil-Ħamrun. Nerġa' nsellem minn hawnhekk is-segwaċi ta' Facebook Live kif ukoll it-telespettaturi ta' Wan. Grazzi, il-kumplament sal-ħadd it-tajjeb il kulħadd.